ċentru Tbexbix ilu għal dawn l-aħħar 10 snin jaħdem qrib il-komunità b'mod volontarju u issa nieda proġett ġdid. Proġett li jintegra żewġ ġenerazzjonijiet imbeda fl-età, it-tfal u l-anzjani. Dan il-proġett interġenerazzjonali kif spjegat il-koordinatriċi tal-proġett Deborah Falzon għandu lan li jintegra lill-anzjani u tfal permezz ta' attivitajiet ta' rikreazzjoni. L-għan ta' dan il-proġett huwa li aħna nikreaw spazji fejn l-anzjani u t-tfal ikunu jistgħu jinaqdu flimkien, jieħdu pjaċir flimkien fil-komunità tagħhom stess. Aħna li nagħmlu ġifieri għandna attivitajiet li ħanamlu ċentru pereżempju l-yoga, l-affarijiet kreattivi bħal drama, art, kant, sfin, u mbagħad għandna attivitajiet li ħanamlu barra ċ-ċentru pereżempju ħamur ġurnata u ħamur ġurnata Kemuna, ħamur Sabri Zebbuġa. Ġifieri l-għan ġenerali huwa dak li huma jinaqdu flimkien fil-komunità tagħhom. Tidher ta' sfida, però tfal li tkellimna magħhom jemmnu li se jitalmu ħafna. Nitalmu xi ħobbu, naraw xi ħobbu, nitalmu aktar l-Ingliż mat-teachers, naraw kif għandna nġibu ruħna ma' xjuħ. Nitalmu li għandna mhux nkunu tfal biss li nkunu ma' xjuħ ukoll. Ħalli mhux dejjem noqogħdu tfal biss anke xjuħ għandhom ikunu magħna. Xejn inqas għall-anzjani l-esperjenzi li għaddew minnhom u pariri se jkunu qed jgħadduhom lil dawn it-tfal. It-tfal meta tihom xi ħaġa tiskanta jibqgħu jagħmlu dak l-oġġett u anke jaraw kek ġifieri jagħtu pjaċir bli jagħmlu hekk dak hu ġifieri ngħidlek jiena. It-tfal għandhom ħafna edukazzjoni hawnhekk. Għandhom ħafna attivitajiet hawnhekk. U t-tfal tiskanta kemm jiġġennu biex jiġu u waħda tħajja lill-oħra. Il-Ministru Helen Nadalli faħret l-inizjattiva ta' ċentru Tbexbix, inizjattiva li hija possibbli għax din l-organizzazzjoni non-governattiva ibbenefikat minn fondi li l-Gvern alloka għal volontarjat, ħaġa li għenet biex issostni l-ħidma ta' ċentru Tbexbix. Għalina fissret ħafna nistgħu nkomplu bix-xogħol li qed nagħmlu ġifieri għall-komunità stess. Ġifieri llum il-ġurnata ma tista' tagħmel xejn bla fux ġifieri minħabba riżorsi u n-nies li jaħdmu hawnhekk u kollox. Ġifieri l-fatt li aħna nistgħu nkomplu b'dal proġett nistgħu nkomplu nagħtu l-komunità fejn aħna qegħdin, ġifieri tfisser ħafna.